Ħankomplu b'aktar mistiedna magħna għandna lil Kejn illum nistgħu ngħidu Kejn kien magħna tul dawn id-9 xhur fejn provajna kemm nistgħu noħolqu għarfien fuq screen time li hija xi ħaġa li tinkwetana aħna bħala ġenituri u xi ħaġa li noqogħdu ħafna attenti għaliha u permezz ta' Kejn tallimna ħafna anke kif nieħdu ħsieb it-tfal tagħna fuq kif nistgħu nsibu soluzzjonijiet biex hekk aħna inkwetati fuq l-screen time naraw kif innaqsuh. Llum qisna l-aħħar intervista ta' dawn id-9 xhur u ħankunu qed nagħmlu qisu jiena fl-aħħar ngħidu sma' xedna tul dawn id-9 xhur. Daqsxejn ta' reżumi. Reżumi dik il-kelma x'ma setax tiġini bħal Elonis, grazzi ħafna tal-li ġejt, grazzi ħafna tal-li sapportjajt dan il-programm. Kejn tkellimna fuq screen time għaddew dawn id-9 xhur fejn it-tfal kellhom l-iskola, kellna l-vaganzi wkoll. Inti dejjem sħaqt ħafna fuq li l-screen time m'għandux jallarmana daqshekk għaliex jista' jkun edukattiv u jista' jkun taġid għalina. Ekku. Imma rridu nsibu l-bilanċ. Ekku. Nsallimlek Claire, nsallim it-telespettaturi u nixtieq nirringrazzjak tal-li fisem il-fondazzjoni nirringrazzjak tal-li tajtna din l-opportunità biex noħolqu daqsxejn ta' għarfien. Iva, jiena dejjem sħaqt u nisħaq li kollox fil-ħajja għandek il-pożittiv u għandek il-negattiv u l-istess il-teknoloġija, l-istess screen time, l-istess il-console gaming, l-istess il-social media usage li aħna bħala ġenituri rridu nkunu konxji ta' tnejn napprezzaw it-tajjeb li ġib miegħu t-teknoloġija imma wkoll we keep ourselves on our tiptoes kif jgħidu l-Ingliżi. Noqogħdu attenti għaliex l-eċċessività, l-abbuż jista' iwassal għal vizzju u l-vizzju iġib miegħu diversi reperkussjonijiet koroħ anke fit-tfal tagħna. Kieku kelli nistaqsik Kejn bħala fondazzjoni semmejna l-pożittiv u dejjem ħanibqgħu nsemmu għaliex jien dejjem hekk ngħid ix-xogħol tiegħi ħafna minnu nsibu il-kuntatti tan-nies, nitgħallem ħafna u online courses. Imma kieku kelli nsemmilek issa l-iktar ħaġa li intom qed taħdmu għaliha biex ma jiżdiedx il-vizzju. Pereżempju x'in l-iktar li tinkwetakom il-console gaming, pereżempju is-social media in ġenerali? Aħna bħala fondazzjoni lob responsabbli aktar nagħtu importanza ta' għarfien fejn jidħol lob tal-azzard, speċjalment fost l-adulti, imma fejn jidħlu l-minorenni inqisu li tajjeb li n-nies hemm barra jkunu jafu kemm il-pożittiv u kemm il-negattiv fuq il-lob virtwali llum il-ġurnata. Il-ġenitur għandu number one joqgħod attent, jitgħallem, jinteressa ruħu. It-tfal tiegħi x'tip ta' logħob qed jilagħbu. Number one, inkunu nafu nibdew nidraw il-gosti ta' wliedna. Imma number two, behind the lines naraw daqsxejn il-kontenut tal-logħba li t-tifel tiegħi qed jilgħab jew it-tifla tiegħi qed tilgħab. Dik, aħna rridu noqogħdu, pereżempju, jekk jien qed nixxi logħba li t-tifel tiegħi li qiegħda ġejja li infatti, yes. Fuq l-istess sipedi mela. Il-kontenut jorbot miegħu, sfortunatament jista' jorbot miegħu imġieba. Issa, meta aħna as a reward scheme jew inkella as a present inkunu se nixxu logħba virtwali l-tfal tagħna jridu noqogħdu attenti number one għal peggy number li l-logħba tkun adattata għall-età tat tfal tagħna. U number two għaliex le dejjem sħaqt ukoll li nilagħbu din il-logħba favorita tat tfal tagħna magħhom. Jiġifieri naqsmu il-ħin divertenti li wliedna jkunu qed jilagħbu magħhom. Għaliex l-ewwel ħaġa it-tfal jgħidu wara il-ġenitur tiegħi missieri u met tinteressa ruħha anke fil-lob tiegħi, fil-lob virtwali tiegħi. U iva, flok naqsmu l-ħin tagħna ħin fuq barra mid-dar nkunu qed naqsmuh fuq ġewwa d-dar. Xi ħaġa li
ma nafx, suppost tallimna miż-żmien tal-Covid, pereżempju, tal-pandemija, li qattajna ħafna ħin ġewwa d-dar il-kol flimkien u suppost tallimna li jisma' għandna naqsmu wkoll dan il-ħin ma' tfal tagħna. Naħseb jiena huwa xogħol importanti, qed tikkomunika magħhom, tu qishom huma jgħidu qishom jirrileksjaw jgħidu wara l-mammi u l-papà qed qishom japprovaw li qed nagħmel allura jkunu iktar open magħna. Xi ħaġa oħra li naraw ninteressaw ruħna, irridu nkunu nafu barra minn x'tib ta' logħba qed jilagħbu, x'qegħdin jagħmlu waqt il-logħba ma' min qed jikkomunikaw. Importanti, għax illum il-ġurnata permezz tal-internet logħba virtwali tista' tintlab maxra minn nies, ma' xarti tfal. Imma jekk fost dawk l-10 tfal hemm 3 adulti. Tajjeb. X'diskors qed isir aħna it-tfal tagħna attrezzati li jafu kif għandhom jirrapportaw pereżempju cyberbullying. Jew inkella ħanaqleb fuq social media a fake profile pereżempju, a chat through a fake profile ma' tfal tagħna li speċjalment ikunu minorenni. Daw kollha għandna nżommuhom f'moħħna klir. Era duty hija tagħna. Dejjem aħna għandna nżommu għajnejna miftuħin, għandna nżommu l-kontroll fuq it-tfal tagħna, niftħulhom għajnejhom u għaliex le jekk f'każ ta' cyberbullying nurruhom l-ewwel ħaġa il-bżonn li jikkomunikaw. First and foremost, speċjalment mal-ġenituri. Jekk ma jikkomunikawx mal-ġenituri ma' min jridu jikkomunikaw. U number 2, xiġifieri cyberbullying, xiġifieri fake profile u kif jistgħu jirrapportaw, ġifieri ninformawhom impoġġu madwar mejda u dawn l-affarijiet dejjem fis-sfond tal-età tat-tfal ta' ġifieri. U ninformawhom, narfuhom. Imma kif dejjem ngħid, ingawdu il-pożittiv tal-lob virtwali, nitkellmu fuq il-lob virtwali. Imma wkoll nżommu kemm xejn għajnejna miftuħin fuq in-negattiv. Il-bżonn tal-bilanċ fil-ħin, pereżempju li l-lob virtwali ma jieħux post ix-xogħol tal-iskola. Importanti ħafna, ma jieħux post b'mod eċċessiv l-eżerċizzju fiżiku, l-isport. Jiġifieri irid ikun hemm ħin għal kollox. Tajjeb ħafna. U diridu noqogħdu attenti għalija anke ġej is-sajf, jista' jkun aħna rridu nibqgħu dejjem bix-xogħol, it-tfal ikollhom ħafna iktar ħin waħedhom id-dar. Aħna rridu impattu billi nagħmlu l-attivitajiet is-sajf sabiħ għax tista' tmur il-baħar, tista' tagħmel attivitajiet iktar. Talterna mhux biss quddiem it-teknoloġija imma anke attivitajiet oħra ġewwa d-dar li ma jinvolvux teknoloġija. Jekk għandna tfal ta' 3 snin, 4 snin, anke sentejn li nagħtuhom il-mobile noqogħdu attenti li nagħmlu airplane mode pereżempju, li l-mobile nżommuh offline ma jkun hemmx dawk l-in-app purchases biżbal li mbagħad fl-aħħar tax-xahar nindunaw b'xi kont. Għodu daqsxejn majnina miftuħin. Proset ħafna, proset tax-xogħol li tagħmlu biex tgħinu lilna aħna nkunu dejjem qed naqsmu l-paġna biex intom jekk ikolkom diffikultà u taħsbu li għandkom bżonn għajnuna dejjem inħeġġukom biex tfittxuha. Proset ħafna, grazzi tas-sapport tiegħek. U issa għandna intervista ħataraw ħafna babies bih. Din ir-rokna miġġuba lilek grazzi għall Fondazzjoni Lob Responsabbli.